Reazzjoni ferm pożittiva mill-ħaddiema Awċin rigward il-proposta tal-Partit Nazzjonalista illi jingħataw jumejn fil-ġimgħa teleworking għal ħaddiema impjegati f'Malta b'riżultat illi l-Awċin ikunu qed iqattaw aktar ġranet f'Għawdex stess. Sean Sammit, President tal-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-ħaddiema Awċin f'Malta, sostna illi l-proposta li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech nhar il-Ħadd fir-Raba' ta' Għawdex hija ta' bżonn kbir. Kuntent ukoll ħafna illi il-kap tal-oppożizzjoni ta' widen għal din il-proposta li aħna għamilna u milli jidher ħajpoġġiha bħala waħda mill-wedi tiegħu għal ħaddiema Awċin illi jaħdmu Malta. Allura tailor-made proposals bħal dawn illi jkunu mismuwa, mhux biss mismuwa, ma mbagħad li jiġu attwati tagħti sens ta' fiduċja akbar fil-ħaddiem illi jgħid isma' tal-inqas hawn min qed jismani. Il-ħadd Bernard Grech saħaq illi fost l-ewwel inizjattivi ta' gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jaċċerta illi kull fejn hu possibbli ħaddiema Awċin f'Malta jridu jingħataw tal-inqas jumejn fil-ġimgħa fuq bażi ta' telework biex ikollna aktar flessibilità. Sean Sammit sostna li tali proposta mhux biss tajn lil ħaddiema Awċin imma anke tnaqqas l-emissjonijiet kif preżentament madwar 3500 ħaddiem Awċi jaħdem f'Malta u jaqsam il-fliegu. Insista illi l-assoċjazzjoni mhux qed titlob kompassjoni imma opportunità għal ħaddiem Awċi u insista li din il-proposta għandha tkun parti minn ħolqa ta' miżuri oħra biex jingħata futur aħjar lil dawn l-impjegati. Jekk jażel li jaħdem Malta, tkun xelta li qed jagħmilha b'mod illi jaf illi misser poġġilu dupatijiet. Min-naħa l-oħra hemm ukoll miżuri kif diġà qed oħrajn li dawn il-miżuri għandhom jgħinu sabiex f'Għawdex inħollu aktar xogħol ta' kwalità u ta' kwalità tajba biex li taqsam lejn Malta, li tmur taħdem lejn Malta biex ikollok għajxin aħjar, jiġi deterrent. U allura li tibqa' Għawdex tiġi opportunità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi gvern immexxi minnu jiżgura li dawn l-inċentivi għall Awċin jingħataw. Bernard Grech insista li dan m'għandux iseħħ biss fis-settur pubbliku iżda anke fis-settur privat fejn saħaq illi ser ikunu qed jingħataw inċentivi b'saħħithom sabiex kulħadd jimxi ma' dawn l-obbligi. Dan sabiex verament in-nies ikunu fiċ-ċentru tal-politika. Jekk tassew nemmnu fl-inizjattivi, l-inizjattivi rridu inwettquhom għax aħna rridu illi inti tkun fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Francesco Catania, Net News.